27 ta' Diċembru, San Ġwan, Apostlu u Evanġelista, għex fl-ewwel seklu. San Ġwan twieled fil-Galilija madwar is-sena 6 wara Kristu. Missieru kien sajjied jismu Zebedew. Ġwanni u ħuh San Ġagbu l-Kbir ġew imsejħin minn Ġesu biex ikunu dixxipli tiegħu. Mark kapitlu 1 versi minn 19 sa 20. Mid-dera kellhom karattru fuq tagħhom. Darba resqu lejn Ġesu qalulu Mgħallem, irridu li tatina dak li qed nitolbuk. Darb'oħra meta s-Sammaritani ma laqgħux lil Ġesu, dawn it-tnejn staqsew rridx ngħidu lin-nar jinżel mis-sema u jaqridhom. Ġesu kien sejħilhom b'titlu Uliet ir-rat. Dana kollu Ġesu kellu mħabba kbira li dawn iż-żewġ aħwa u San Ġwan kien id-dixxiplu il-maħbub ta' Ġesu. Ġwanni kapitlu 21 vers 7. Huwa kien preżenti fit-trasfigurazzjoni ta' Ġesu fuq l-Olja Tabor meta Ġesu qajjem it-tifla ta' Ġajru fl-agonija ta' Ġesu fil-Ġetsemani. Flimkien ma' Pietru kien magħżul biex iħejji l-aħħar ikla. F'dik l-ikla kien ħdejn Ġesu b'rasu ma' sider Ġesu. Kien ukoll l-uniku fost l-Apostli li għalkemm kien liżar fosthom baqa' mal-Madonna taħt is-salib meta Ġesu kien imsallab sakemm miet u difnuh. Minn fuq is-salib ftit qabel miet, Ġesu ftaħ f'idejn il-Madonna u fl-istess waqt talbu jieħu ħsiebha. F'ħadd il-għajt, Ġwanni mar jiġri flimkien ma' San Pietru lejn il-qabar ta' Ġesu u hemmen li Ġesu kien qam mill-mewt. Kien hu wkoll l-ewwel wieħed li għaraf lil Ġesu rixuxtat dejn il-baħar ta' Tiberija. Ġwanni kien ma' San Pietru ħdejn it-Tempju wara Pentekoste meta sar l-ewwel miraklu kbir il-fejqan ta' wieħed magħtub minn twelidu li minħabba f'hekk kellu jqatta' il-lejl fil-ħabs flimkien ma' San Pietru. Wara li waqqaf il-Knisja f'Ġerusalemm huwa mar għal xi snin f'Efesu fl-Asja Minuri illum it-Turkija. Hawnhekk skont tradizzjoni għex mal-Madonna sakemm mietet u kiteb il-Vanġelu u l-Ittri. Minħabba t-talim tiegħu huwa ġie eżiljat għal xi żmien fil-gżira Patmos fejn kiteb l-Apokalissi. Huwa ħada bil-qawwa kollha mal-eretiċi li kienu jgħidu li Ġesu ma kienx Alla u saqaq ħafna mal-insara fuq il-kmandament tal-imħabba. Huwa miet f'Efesu l-aħħar fost l-Apostli meta kellu madwar 94 sena. Il-messaġġ tar-raba' Evanġelju huwa kollu fuq Ġesu bħala dak li ġie biex jagħti l-ħajja fil-milja tagħha. Din hija lista ta' xi siltiet mill-Vanġelu ta' San Ġwan li juru dan. Kull ma sar kellu l-ħajja fih. Kif Mosè fasser fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Min jemmen fl-iben għandu l-ħajja ta' dejjem. L-ilma li nagħti jien, jgħid Ġesu, isir fih għajn ta' ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Għax bħalma l-missier qajjem lil-mejtin u jagħtihom il-ħajja, jgħid Ġesu, hekk ukoll l-iben jagħti l-ħajja lil dawk li jritu. Tassew ngħidilkom li min jisma' kelmti u jemmen f'min batni għandu l-ħajja ta' dejjem u ma jsirx ħaq minnu imma għadda mill-mewt tal-ħajja. Tiġi sija meta dawk kollha li jkunu fl-oqbra jisimgħu leħnu, ġifieri leħen liben, u joħorġu dawk li jkunu għamlu tajjeb iqumu għall-ħajja. Lil-Lut qalilhom, intom ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Jienu l-ħobż tal-ħajja. Pietru jistqar, mulej, inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Min jiġi warajja ma jimxix fid-dlam iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. Jien ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. In-naġġ tiegħi jisimgħu leħni u jien nagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Jiena hu l-qawmien u l-ħajja. Jiena hu t-triq il-verità u l-ħajja. Missier, waslet is-sija. Għati glorja lill-ibnek biex l-iben jagħti glorja lilek, bħalma inti tajtu s-seta fuq il-bnedmin kollha biex huwa jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk kollha li inti fdajtlu f'idejh. Dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu huwa il-Messija l-iben ta' Alla
u biex bit-twemmin tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu. U inti, ilqajt lil Ġesu sit il-ħajja f'ħajtek jew għadek tagħmmar fid-dlamijiet tad-dnub. Qed tħalli lil Mulej iġib il-ħajja vera f'qalbek u f'ħajtek billi tfittex li timxi fuq it-tagħlim tiegħu. Il-ħajja li għandek fi Kristu qiegħed jew qiegħda twassala lill-oħrajn madwarek. Titgħajjex b'ruħ safja u ta' spiss bil-ħobbs tal-ħajja. Talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla, inti urejtna il-misteri tal-verb tiegħek permezz tal-Apostlu San Pawl. Għamel li nifhmu sewwa kemm nistgħu it-tagħlim li hu fissrilna hekk tajjeb. Nitolbu dan bi Kristu Sidna. Amen.